Il-Gvern għaddej bl-aħħar proċess biex mis-sena d-dieħla l-PrEP u l-PEP jingħataw bxejn din il-mediċina forma ta' pillola tajn fil-prevenzjoni tal-imxija tal-marda trasmessa b'mod sesswali l-HIV. Din hija miżura tal-baġġit tas-sena d-dieħla u hemm allokati għalija miljuni ta' euro. Dan propju ġie notat mill-Ministru għas-Saħħa ġewwa Bela meta tlieta filgħodu nida għal konsultazzjoni pubblika l-Istrateġija Nazzjonali dwar is-saħħa sesswali f'pajjiżna sal-2030. Strateġija li tibni s-saħħa oħra diġà eżistenti u li kellha tinbidel minħabba diversi fatturi. Ħan iddiskutu affarijiet bħal pereżempju servizzi ta' kontraċezzjoni b'xejn għas-soċjetà tagħna, qed nitkellmu fuq condoms, qed nitkellmu fuq contraceptive pills, qed nitkellmu fuq PEP u PrEP f'dak li għandu x'jaqsam li waqfu l-imxija ta' ċertu mart. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gawci semmiet numru ta' punti ewlenin minn din l-istrateġija kruċjali. Qegħdin nagħmlu inizjattivi li hemmhekk qed inkomplu bl-edukazzjoni tan-nies u anke nħeġġuhom biex huma jkun jistgħu jagħmlu dawk l-għażliet tajba. Barra minn hekk ukoll qegħdin naraw kif nistgħu nresqu iktar qrib is-servizzi li għandna diġà u nkomplu nsaħħuhom biex dak il-persuna jkun jista' jutilizzahom iktar. Għandna wkoll diversi aspetti ta' anke taħriġ għall professjonisti. Barra minn hekk ukoll riċerka u anke qegħdin ninvestu issa wkoll f'prevenzjoni.